Il-festa tal-Epifanija tfakkarna kif aħna l-Kattoliċi għandna sejħa universali u bħalma għamlu 3 slaten maġi wara li għażlu li jitilqu kollox biex jiltaqgħu ma' Ġesu Tarbija, aħna wkoll għandna għażla. Hekk stqarr Monsignor Archbishop Charles Scicluna meta wassal l-omelija tiegħu fil-jum li fih il-Knisja f'pajjiżna ċċelebrat l-Epifanija. Monsignor Scicluna insista li l-maġi kellhom qudiemhom tarbija ta' twerid, vulnerabbli u dipendenti, u bħalhom aħna wkoll illum għandna għażla jew li nilqgħu lit-tarbija jew li nwarbuha. Jew aħna u naduraw din it-tarbija. Nifmu li quddiem tarbija għandek mela le għandek għażliet. Jew tilqaħħa jew twarrabha. Għax it-tarbija tittebendi minnek biex tgħix. L-għażla tagħna tkun dik li aħna nilqgħu dan id-don kbir ta' ħajja, ta' dawl, ta' umanità vera, ta' ferħ. Fil-waqt li sellem u laqa lill-isqfijiet minn Hong Kong, minn Spanja u mill-Indja, l-Arċisqof Scicluna fakkar kif kull nhar ta' Ħadd il-Knisja tistedinna biex ngħixu il-ferħ tal-Għid. Din is-sena l-ferħ tal-Għid il-kbir li xxeret ma' kull imkien fid-dinja se ngħixuh mal-Knisja kollha fid-9 ta' April. Iżda kull nhar ta' Ħadd, kull nhar ta' Ħadd, il-Knisja tistedinna biex ngħixu dan il-ferħ tal-Għid. Għax kull nhar ta' Ħadd il-Knisja tiċċelebra l-misteru kbir tal-fidwa tagħna. U tfakkarna l-mulej bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet tagħna ħajja ġdida. Kull nhar ta' Ħadd. Il-wasla tal-maġi hija festa li tagħlaq il-perjodu tal-milied bil-Knisja f'Malta tagħmel din iċ-ċelebrazzjoni fl-eqreb Ħadd tal-jum tas-6 ta' Jannar, il-ġurnata proprja tal-Epifanija.